Permezz ta' fondi mill-iskema l-Kunsilli Lokali għall-attivitajiet kulturali maħruġa mid-Diviżjoni tal-Gvern Lokali sal-aħħar ta' din is-sena u l-bidu tas-sena d-dieħla se jittellaw 35 attività kulturali imferxin f'Malta u Għawdex. Dan tħabbar mis-Segretarju Parlamentari għall-Gvern Lokali Alison Zerafa Civelli flimkien mad-Direttur Ġenerali tad-Diviżjoni tal-Gvern Lokali Emil Vassallo. Intqal kif fost dawn l-attivitajiet hemm il-Karnival tas-Sajf, Rabat Sagrum, il-Birku Fest, il-Karnival tan-Nadur u dak ta' Ħalaxa. Is-Segretarju Parlamentari qalet kif dawn l-attivitajiet se jaraw finanzjament dirett mill-Gvern ta' 650,000 euro li jnaqdu mal-550,000 euro li diġà iffinanzjaw fl-ewwel fażi ta' attivitajiet kulturali mill-Kunsilli Lokali. Temmet tgħid li dan l-investiment huwa xhieda kemm il-Gvern huwa kommess u jaħdem b'impenn anke fl-iskop tal-Viżjoni Malta 2050 bilan li titjieb il-kwalità tal-ħajja fil-komunitajiet Maltin u Għawċin. Il-Gvern jara dawn l-attivitajiet bħala investiment fis-soċjetà tagħna li mhux biss qed ikollhom popolarità u attendenza mill-familji Għawċin u Maltin, iżda ħafna minn dawn l-avvenimenti qed jissiġillaw ruhom ukoll fil-kalendarju turistiku ta' pajjiżna. Min-naħa tiegħu Emil Vassallo qal li diviżjoni tal-Gvern Lokali qed tkompli tkun ta' spalla l-Kunsilli Lokali f'dak kollu li għandu x'jaqsam ma' proġetti soċjali, infrastrutturali u kulturali fost oħrajn.